Carlo Diacono, kompożitur prolifiku li mhux biss għamel ġieħ liż-żejtun, iżda anke lil Malta kif huwa xgant mużikali li offra pajjiżna. Felu il-75 anniversarju mill-mewt ta' Diacono l-Għaqda Wirt iż-Żejtun ħasbet li tippubblika ktieb dwaru. Il-President tal-Għaqda li huwa wkoll l-editur tal-ktieb spjega li dan il-ktieb huwa t-tieni wieħed minn kullana li toħroġ Wirt iż-Żejtun dwar nies li għamlu ġieħ lil Belt Belant. Ix-xogħol kien li ġbarna serje ta' artikli u studji li saru dwar dan il-kompożitur Malti. Prinċiparjament hemm artiklu dettaljat ħafna ta' Sur Joe Vella Bondin. Hemm artiklu ieħor tal-Kanon Kudun ġewwa Bela, ktibt artiklu jiena kif ukoll artiklu qasir mis-Sur Charles De Bono. Li flimkien dawn l-erba' artikli jiġbru l-istorja tal-familja Diacono dal-Sur Mast li għex ngħidu hekk il-bidu tas-seklu li għadda u miet eżattament 75 sena ilu. Preżenti għat-tnedija tal-ktieb fil-Mużew tal-Arti bis-Swid il-Knisja Parrokjali ta' Santa Katarina kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici. Il-Ministru Owen Bonnici mhux biss faħħar l-inizjattiva tal-Għaqda miż-Żejtun, iżda anke fakkar fl-inizjattivi li ħa l-Gvern biex personaġġi bħal Carlo Diacono jibqgħu infakra. Għal Ovencher mill-Opra Alpino li ħarġet mill-pinna ta' Carlo Diacono indaqqet f'kunċert fil-Belġju li marka l-bidu tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Owen Bonnici semma wkoll kif din il-pubblikazzjoni hija parti minn sforz biex l-aċċess għall-kultura jibqa' sod kif tixed statistika li ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wriet kif 91% tal-popolazzjoni Maltija tħoss li l-kultura hija aċċessibbli għaliha. Intant il-mużika ta' Carlo Diacono ma tmut qatt u l-appell tal-editur tal-ktieb huwa wieħed ċar lejn dawk li għandhom għall-qalbhom il-festi. Il-mużika tiegħu ta' Carlo Diacono għadha ħajja mod speċjali fl-istaġun tal-festi fejn tindaq f'diversi knejjes mhux biss fiż-Żejtun imma madwar Malta u għawdex kollu. Għalhekk l-appell tiegħi mhux biss li żwieten immanka id-delittanti tal-festi, speċjalment il-festi ta' ġewwa li jsiru fil-knejjes u l-mużika sagra sabiex jakkwistaw kopja ta' dak ktieb.